Mill-bidunet tal-World School Games 2025 Barcellona, it-timijiet Maltin iffaċċjaw kompetizzjoni minn 72 tim minn 40 skola, ġejjin minn 20 pajjiż, għamlu hekk bi grinta u determinazzjoni, dixxiplina għaqda, valuri li spikkaw f'kull wirja fil-ground, bi sforz kollettiv u spiritu li rebbaħ lil Team Malta, National Sports School Malta, laqwa onuri fi 3 kategoriji. L-uffiċjal edukattiv tal-edukazzjoni fiżika Kevin Azzopardi spjega li timijiet u plejers minn skejjel li jurew l-aħjar potenzjal waqt il-Malta School Games is-sena l-oħra kienu nominati biex jissieħbu fil-World School Games. Nirnexxinna nirbħu xejn inqas minn 3 kategoriji, ġifieri dawk taħt 15-il sena kemm tas-subin kif ukoll tal-bniet u anka irnexxinna wkoll illi propju niksbu medalja oħra tad-deheb fil-kategorija ta' taħt 13-il sena tal-bniet. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Edukazzjoni u Sport, Jude Zamit, iddeskriva l-prestazzjoni tas-6 timijiet Maltin bħala qalbina u storika. It-timijiet tagħna minkejja l-istennija tagħna dakinhar għamlu l-almu tagħhom u għamlu iktar illa għaliex il-prestazzjoni tagħhom kienet waħda mill-aqwa. Taya Harmer Gauci u Benjamin Magro spikkaw fuq smijiet ta' plejers tal-futbol u rebħu l-kategorija tal-plejer tat-turnament fost is-subin u l-bniet. Jien ngħid li futbol huwa sport mhux għall-irġiel biss għan-nisa wkoll għax in-nisa il-futbol qed jikber ħafna. U naraħ li l-futbol ta' nisa naqra ħjar jena. U x'inhi il-ħolma tiegħek? Il-ħolma tiegħi huwa li nsir professjonali. Naħseb li dan l-ur wasal għandi għax kont konsistenti f'kull logħba nagħti prestazzjonijiet tajbin. L-uffiċjali u coaches li akkumpanjaw lill-istudenti qalu li dan l-avveniment sarraf ukoll f'opportunitajiet biex l-istudenti jibnu ħbiberiji u jaqsmu l-idejat tagħhom għall-futur. Il-kontingent Malti kien iffinanzjat kollu mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u Sports.